Iltqajna bħala poplu ta' Ħalla madwar il-fdalijiet tal-Isqof tagħna Nikol biex filwaqt li insemmulu kif xieraq ir-rotu ħalli dak ta' dak kollu li tagħna permezz tiegħu. Aħna nemmnu, aħna nittamaw li l-qaddej tiegħek l-Isqof Nikol li fajnejna issa huwa mejjed imma qiegħed jgħix, qiegħed jistrieħ fi ħdanek. Issa nitlob lil Renato illi għal 20 sena kien segretarju tal-Isqof Cauchi biex tagħmel dan il-ġest simboliku Renato. Għatti l-uċu għal jissa jgawdi l-wieċ eterni kollu ġimilija tal-missier.
was on Friday, the 5th of November, the day before the pastoral visit of the Holy Father to Spain, that Bishop Cauchi told me that he was offering his sufferings for the exit of the pastoral visit to Spain. I will now read the message that we have received from the Vatican. To the Most Reverend Mario Grech, Bishop of Gozo, having learned of the death of the Most Reverend Nikol Ġ, Cauchi, Bishop Emeritus of Gozo, the Holy Father sends prayerful condolences to you and the priests, religious, and the lay faithful of the Diocese. He is united with all those gathered for the solemn funeral rite in commending Bishop Cauchi to our Heavenly Father's merciful love. Mindful of the deceased's long and devoted ministry as a priest and bishop, and recalling his dedication to the task of evangelization, also through radio and printed media, His Holiness prays that the bishop's memory will inspire the community he served to respond ever more generously to the call to proclaim the gospel through lives of faithful discipleship. U jien għarraftom jismek u għad narrafulhom iżjed biex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Aħna l-lum qegħdin nibku persuna illi kellha viżjoni u tatna viżjoni. Forsi l-viżjoni ta' Nikol ma ħallejniex tespandi il-veru. Forsi biex kellnieħ tal-lilu qalbu ħalli jimraħ fil-viżjoni profonda li bħala bniedem ta' Alla huwa kellu. L-Isqof Nikol kellu viżjoni umanistika. Viżjoni li tpoġġi l-bniedem fiċ-ċentru. Tiġu ftejt fil-ħafna kitbiet li għandu u taraw kif il-qalb tiegħu kienet ħabbat għall-bniedem. Balanza preferenzjali għal-bniedem patot, għal-bniedem iż-żgħir, għal-bniedem fqir. Iva, l-Isqof Cauchi kienu din il-viżjoni. Mhux biss il-bniedem imma dak kollu li għamel parti mill-ħajja tal-bniedem. U allura il-ħajja tal-familja, il-ħajja tax-xogħol. Waħda mill-pastorali tiegħu kien żmien meta l-pastorali kienet tkun volumuża fuq ix-xogħol. Għandu pastorali oħra il-produzzjoni umana. Dak iż-żmien forsi kien klient fejn nittama li m'għadux klient fejn illum. Kollox jiċċentrizza ruħu fuq il-bniedem. Kellu viżjoni kristoċentrika, l-viżjoni li żżomm lill-Kristu u jara kollox fid-dawl ta' Kristu. Il-Gawdex spess hemm sentenza li jgħid aħna l-misteru tal-bniedem
nistgħu nifhmuh biss fid-dawl tal-misteru ta' Kristu. U l-Isqof Nikol mhux biss kien jemmen dwar Kristu fid-dej tal-nedmin, imma kien jagħmel bħal Kristu. Iċ-ċirkolari li wassaltilkom il-biera qedtilkom il-persuna ta' Nikol kellna il-preżenza ta' Kristu. Illi kien jgħaddi mit-toroq jgħallem u jagħmel il-ġid. L-Isqof kien jemmen konvinzjoni illi t-tagħlim ta' Kristu, il-bxara tajba ta' Kristu tagħti d-dawl mhux biss dwar il-bniedem imma dwar dak kollu li jmiss mal-bniedem. U għalhekk kien nifhem l-entużjażmu, l-enerġija, il-passjoni li huwa kellu biex kienu wara kienu jilna ikellemna dwar Kristu. L-Isqof Cauchi mhux biss kellu din il-viżjoni kristoċentrika, imma kellu viżjoni ekklesjoloġika, viżjoni illi tagħraf l-importanza tal-Knisja biex aħna nifhmu lil Kristu u mhux karikatura ta' Kristu kif xogħol jagħmlu. Il-Knisja li hija esperta fl-umanità għaxin ta' Kristu biex hu seta' bħal Kristu ikun is-Samaritan fil-Knisja. L-imħabba tiegħu bejn il-Knisja eżistijaj. Wassal ilna mhux biss billi poġġa il-pedament ta' Knisja tal-Konċilju li ilna sawwarna aħna dak li aħna għaliex sforza biex japplika il-Konċilju. Naturalment, sakemm seta u sakemm sab spazju. Imma l-imħabba tiegħu lejn il-Knisja dejjem bdejt l-attenzjoni biex nitteħ skrupoluża biex jimxi fid-dawl tal-Magisteru, ġifieri it-tagħlim uffiċjali li tagħtina l-Knisja. Jien m'iniex isqof tal-Knisja, dawn is-saċerdoti mhumiex saċerdoti tal-Knisja. Jekk aħna nibżgħu jew noqogħdu lura illi nwaslulkom dak li tallimna omna l-Knisja biex aħna nagħmlu tagħna lil Kristu u l-Kalima. Kemm kien jinsisti ma' saċerdoti biex fil-liturġija, fil-predikazzjoni inkunu attenti. Ħalli mbagħad anke jilkom mhux biss inwaslulkom il-verità, imma frott ta' din il-verità imbagħad ikun hemm l-inklos tagħna, ikun hemm dawk ir-regoli ta' mġieba tagħna, ikun hemm il-morali tagħna, jekk nistgħu nibqgħu nitkellmu fuq il-morali. U fl-episkopatija l-Isqof Nikol applika l-enerġija kollha tiegħu ħalli din l-imħabba lejn il-bniedem ma jisbaħjax fiha billi jħobb kif ħabb Kristu u fid-direzzjoni li tagħti l-Knisja. Jekk illum qed nagħtu din l-aħħar tistima, jien nixtieq illi l-Isqof Nikol jibqa' ħaj fostna. U l-ikbar monument li nistgħu nagħmluh billi aħna nixxenqu ħalli ikollna xi ftehim minn dik il-viżjoni tiegħu. Viżjoni favur il-bniedem,
ċentrata fi Kristu bl-għajnuna tal-Knisja. U b'dan il-mod aħna inkebsu fina dik l-imħabba li l-Isqof Nikol kellu lejn pajjiżu lejn Għawdex imma anke lejn in-nazzjon tagħna. U evidenti l-imħabba li huwa kellu lejn Għawdex. Imma evidenti wkoll l-interess li kien juri fl-iżvilupp tal-ħajja soċjali ta' pajjiżna. U kien jemmen illi seta' jagħti kontribut. U jien ngħid li tagħti kontribut. Forsi ma rax il-frott, imma hemm. Eżistiej l-Isqof Nikol miet minħabba problemi li kellu f'qalbu. Problemi kardijaċi. Jiena nifhem illi dik il-qalb kbira muħbija fil-bniedem żgħir ħabbet ħafna. ħabbet ħafna. U għalhekk ħadmet ħafna. ħabbet ħafna. Sfortunatament kien hemm ukoll ċertu mrar fil-qalb tal-Isqof Nikol u anke dan għattandu qalbu u naħseb illi ma' snin ikkontribwixxa wkoll fuq is-saħħa tiegħu u jiena nħossni fil-mejjer illejla. Quddiem il-poplu tagħna illi ngħidlu grazzi u ngħidlu aħfrilna. Ta' kemm il-darba ma smajniekx, ma fimniekx, ma kooperajniex miegħek, ma ħallejniex tkun ir-raj tagħna. Kif l-aħħar mill-aħħar għażlek Kristu biex tkun għalina f'isem il-Knisja. Għażiż Nikol, il-poplu ta' Alla dawn il-ġirani tħasseb fejn u ħabbet iktar mis-soltu. Nitolbok biex tinterċedi għalina. Hemm lili biex nibqa' inwettaq bil-fedeltà fuq l-eżempju tiegħek dik il-viżjoni li kellek inti. Il-missjoni pastorali tiegħek. Nitolbok interċedi għal il-Knisja li għalija int tajt ħajtek. Nitolbok ħalli inti tbienek lin-nazzjon tagħna biex il-kull flimkien niksbu din il-viżjoni illi tifħilna orizzonti illi sal-lum forsi ma kunniex nafu bihom li kun il-faħħar Ġesu Kristu. Sejjaħ lill-Isqof Nikola biex issieħeb miegħek fis-saċerdozju tiegħek u għanejtu bil-milja tas-saċerdozju fl-Episkopat. Żomm taħt il-ħarsien tiegħek lill-Isqof tagħna Marju, l-isfijiet hawn preżenti u l-isfijiet kollha biex faqda mas-suċċessur ta' Pietru jibqgħu imexxu il-poplu tiegħek fid-dinja waqt li ma' Kristu vittma joffru lilhom infushom għas-salvazzjoni taħuthom. Nitolbu. Inti r-rajjed tajjeb li tagħti ħajtek għandna xtiegħek. Inti għażilt l-Isqof Nikol u qedtu bħala rajjed tal-Knisja tiegħek li Għawdex. Ibqa' jixħet il-ħarsa ħnina tiegħek fuq din il-merħla ċkejkna li fi gżirietna. U għanija bad sabeħ ta' vokazzjonijiet u rajja skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Inta ngħid lill-Isqof Nikol bid-don tal-kelma u għamiltu ħabbar u difensur tas-sewwa.
Għati jiddawl lill-mexxejja ta' pajjiżna biex permezz ta' raġuni umana imdawla mill-kelma tiegħek huma jarfu l-verità u f'kull deċiżjoni li jieħdu ifittxu biss il-ġid veru tal-persuna umana, tal-familja u tas-soċjetà. Nitolbu. Ismana. Insejjaħt fiħdanek lill-Isqof Nikol wara li tajtu l-grazzja li jarfek, iħobbok u jaqdejk fuq din l-art. U kien għaddej fidejl u għaqli li qatt ma stmer jaħser riġlejn ħutu, imma bħalek dejjem fittex li jaqdej bla ma jkun moqdi. Għateh issa il-ħlas li jintweħed lill-qaddejja fidili tiegħek. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti l-arus li tħobb il-Knisja, l-arusa tiegħek. Urid li din l-imħabba tiegħek tkun modell għal miż-żewġin insara. Ixħet il-ħarsa tiegħek fuq il-familji Maltin u Għawċin kollha li l-Isqof Nikol tant kellu għal qalbu. Żommu maqudin fi mħabbtek u għatihom li jibqgħu dejjem fidili għas-sejħa tagħhom li jkunu fid-dinja sagrament ħaj tal-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permess tiegħek. Inti ġejt fid-dinja biex iddawwal lil kull bniedem u tgħinu jasal għall-verità. Bil-ħajja tiegħu l-Isqof Nikol ta' xhieda ta' din l-imħabba tiegħek għal kull bniedem. Saħħaħ fil-Maltin u l-Għawċin kollha id-don tal-fidi. Nitolbu. Missier jaħdar għalajn.
Fidejk nafdaw il-ruħ tal-Isqof tagħna Nikol Ġ. Aħna għandna tlaqa qawwija li jubħal daw kollha li jmutu f'għaqda ma' Kristu għad jerġa' jqum għal ħajja ma' Kristu fl-aħħar jum. Għatina fil-ħnina tiegħek li l-qaddej tiegħek l-Isqof tagħna Nikol Ġ jistrieħ fis-sliem ta' dan il-qaba samajin li jintilqawmien bil-ħajja terġa' tqajmu għal-ħajja u id-dawl tiegħek. Iżda, billi Kristu qam għal ħajja, il-gbejr li qam mill-mwiet biex aħna jkollna il-ħajja fih, aħna nafdaw lill-Isqof tagħna fil-mulej. Hekk ukoll issa sieħbu mal-anġli tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Is-seba